Il-kap nazjonalista Adrian D'Elia iddefenda lid-deputat nazjonalista Jason Azzopardi u qal li m'għandux jerfa' responsabilta politika għad-denunzji li fetaħ fejn akkuża l-Prim Ministru li l-Brigadier u l-Soldati biqtil ta' migranti. L-inkjesta maġisterjali konkludit b'mod ċar li d-denunzji miftuħa mill-Laqda Repubblika permezz ta' fost l-oħrajn il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzopardi ma kinux imsejsa fuq provi. Iżda l-kap tal-Oppożizzjoni kompla joħroġ għonu għal Jason Azzopardi. Dr. D'Elia, se titlab li l-Dr. Jason Azzopardi jerfax tibta responsabilta politika wara l-inkjesta? Ma jidilix illi. Hemm responsabilta politika ta' Jason Azzopardi? Mistoqsi minna li mhux biss qed jiddefendi lil Jason Azzopardi iżda mill-akkużi tiegħu billi saħansitra repetihom dejja xi ħadd dan. Ma repertejt ebda akkuża? Iżda fit-19 ta' April jien wara li Jason Azzopardi ressa il-kwerela b'akkużi li issa sar magħruf li lanqas biss saru l-verifiki, Adrian D'Elia kien għalhekk fuq l-istazzjon tiegħu. Sux il-brigadier. Fuqnet. Il-brigadier fuqnet. Jew inkellawx soldat wieħed jew tnejn jewmija li jagħmlu ħażin, alla ma tinvestigawhomx. D'Elia li mhux biss irrepeta l-akkużi imbagħad qal lil One News li jaħseb li l-Prim Ministru jrid jitlob apoloġija. Ġelu biex jitolbu apoloġija almenu jew titlobhom inti apoloġija. Jiena naħseb li l-Prim Ministru għandu jitlob apoloġija u. Jason Azzopardi kien saħaq li huwa ma jagħmel apoloġija qatt u xejn għall-aġir tiegħu. Ma nagħmel apoloġija qatt u ta' xejn meta jiena naqdi doveri tiegħi bħala avukat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.